Fil-Journalism Awards tħambru 14 rebbieħ minn kategoriji differenti. Fostom il-ġurnalista One News, Charlon Guder, li rebbaħ il-kategorija tal-ġurnalizmu imxandar fuq il-televizjoni. Għall-edizzjoni ta' din is-sena One News kellu żewġ finalisti oħra, Melissa Vella fil-kategorija tal-ġurnalizmu imxandar radio u Wendy Borge fil-kategorija tal-ġurnalizmu imxandar fuq il-televizjoni. Din is-sena kien hemm 77 sottomissjoni għal dawn l-awards. Waqt iċ-ċeremonja chairperson tal-Istitut tal-Ġurnalisti Maltin Malcolm Jainaudi saħaq li l-ġurnalistu wafid mir li informa lill-ċittadina. Saħaq li fl-isfond li din il-ġimgħa ġie nfakkar il-jum dinji tal-libertà tal-istampa, il-Gvern għandu jdaħħal fis-seħħ miżuri tal-liġi tal-libertà tal-informazzjoni. Il-Gold Award ingħata lil Michael Schiavone, l-ewwel editur tal-ġurnal in-Nazzjon tagħna.